Fis-sensiela qarib il-Malti ser tisimgħu silta oħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuse Gallia, iddramatizzat minn Robert Scalpello. Insellmilkom u nilqakom għall-episodju 13. F'episodju 12, is-Sinjura Bettina sa fl-aħħar saħħilha tiltaqa' ma' Napoleon li meta dan sar jaf lan tal-miġja tagħha wara ħtiġa kbira li jisma' x'għandha xi tgħid. Iżda ġara illi meta fil-bieb tas-sala fejn kienet qed issir il-festa deret oħtu Marja Karolina flimkien ma' Ġwakkinu Murat u Ċensu Barbara, dan warra bħarstu minn fuq għal fuqhom. Mhux biss, imma flimkien magħhom Napoleon rasaq lejn tieqa fejn intilef f'diskursata serja. Fi kliem ieħor Ċensu Barbara kien sabsew lil min jaqilgħu u Napoleon ħass li huwa aktar taħtieġa dak li kellu xi jgħid Barbara milli Bettina. Issa ġara illi Barbara beda jħoss li s-Sinjura Bettina bdiet taħdem minn taħt biex aktar tidherji minnu u għalhekk ħaseb ura illi din ix-xewka illum jew għada ser issibu fuq sieq waħda u telfu xortieħ. Bis-saħħa tal-ħbieb tiegħu Marja Karolina u Ġwakkinu Murat, Barbara sab triq kif seta' jaħles minna u jibata lura Malta. Il-ħelsen Napoleon innifsu qiegħed jaħseb dik il-gżira u jaf jiswew il-ħbieb li għandu hemm. Għall-isem ta' Napoleon, is-Sinjura Bettina mliet sidra bin-nifs u dawl ta' għena dar jiddi fi ħbub għajnejha. Mela dak il-ġenju tal-għaġeb kien qiegħed jgħodda mal-ħbieb tiegħu. Napoleon għandu f'Malta ħbieb illi jaqbżu fin-nar għalih. Qalet dik il-partitarja b'entużjażmu kbir. U inti waħda minnhom. Żied jgħid il-Ministru bleħen ta' wieħed li jaf x'qiegħed jgħid. Bħali hemm oħrajn? Is-sokta tajt is-Sinjura fil-waqt li qalbet għajnejha f'ħarsa sfieqa u bex qed fomma fit-bissima ħelwa, donna biex tħajjar lil ieħor jistqar li bħala ma kien hemm ħadd. Tal-Iran kellu għaqal biżżejjed biex imexxi l-ħarira minn taħt u jonsob ix-xibka kif jaqbillu. Għall-kliem tas-Sinjura wara wiċċ it-tjubija, imma bejnu u bejn ruħu għalilha. Għaw Imbagħad qam minn fuq il-pultruna u resaq lejn dik l-ambizzjuża bil-qajla. U bil-kawtela donnu kien se jafda sigriet kbir rassaq fommu lejn widneha u bleħen mitfi għalilha. Napoleon jgħodok bħala waħda mill-aqwa ħbieb ta' Franza u jorbot wisq fuq il-għaqal tiegħek. Tantu hekk li hu jidirħlu il mingħajrek sħabna ta' Malta m'għandhom ħila jagħmlu xejn. Għalhekk dan il-kap tagħna jixtieq illi inti terġa' lura f'dik il-gżira ħalli tmexxi inti bil-għaqal ta' moħħok. Għal dik it-tifħira tal-Ministru, is-Sinjura Bettina ħasset għaxqa ta' ferħ u ntefħet bil-gburija, imma imbagħad f'daqqa waħda starmet u tbernet għax indunat illi dik il-faħrija kienet il-għasel illi jaħbi l-imrar tal-firda tagħha minn Pariġi. Dik id-dama kienet għamlet isem fil-kapitali xalatura ta' Franza fejn kienet milqwa fis-salon brillanti u eleganti tal-ola ċittadini. Il-ħajja tal-ġmiel, moda u foħrija kienet tal-qalba dik il-mara vanituża. Kienet taftejx fost il-għana u tlellix u kif tieħu posta fost l-isbaħ dami Franċiżi, għalhekk
dik ix-xewqa tal-kmant il-kbir mfissra bil-ħlewa mill-Ministru semata bħala tħaxwix ta' velu illi qiegħed jattila deret ta' għaxqa u ta' seħer. Is-Sinjura Bettina baqgħet mal-isniċ kelma. Wiċċa tqarras, ġbina tkemmex u bħal dalma għaddiet minn fuq għajneha. Talleyrand stenna taddila l-ewwel dexa. Mbagħad reġa' beda jsus. Napoleon wara fiduċja kbira fik tant li beħsibu jibat miegħek xi tislijiet ta' raqqa lill-ħbieb tagħna f'Malta u tagħna ordni biex naraw li inti tasal bla telf ta' żmien u bla tiġrib fil-belt Valletta fejn il-bejta tal-ħbieb tagħna. Aħna ħejjejnilek kollox. Jekk trid tista' titlaq għada. Nitlaq għada, staqsiet bleħen maħnuq bħal bniedma illi ħadet qata. Jekk ma tmorx għada, ma jkun ġara xejn tafx. Qal il-Ministru b'nofs tbissima li għaliha wiċċ is-Sinjura beda jieħu d-dawl, imma malajr reġa' dallamma li dak id-diplomatiku is-sokta jgħid. Imma Pita, inti titlaq biex turi Napoleon il-ġibda illi tħoss għalih u x-xewqa li għandek biex taqdih bla telf ta' żmien. Dik il-qaddejja ta' Napoleon, dak il-ħin xtaqetu għand l-anġli, imma kella titqanna u s-sor ġewwa fiha l-ħsieb illi għaddiela minn moħħa baqgħet kibja u mbikma u ma għarfitx twieġeb għall-kliem mellisi tal-Ministru. Dan wara ftit ta' skiet newwel idu b'sinjal ta' ħbiberija u bil-ħlewwa kollha għalilha. Natik il-vjaġġ it-tajjeb inwedek li Napoleon ikun jafulek għal din il-ħraħa li għandek biex taqdih bħeffa hekk kbira. Malli jasal Malta, glonk jiġi għandek. Dik l-arfa Maltija malajr femet id-daqqa. Għamet bil-għaġla, newlet kemm ida lill-Ministru Talleyrand, għaltlu xi kelma jew tnejn ta' ħajr minn taħt l-sin u ħarġet merfuha mfanza. Au revoir, Ministru. Au revoir, Madam. Malli ħalliet lil Talleyrand, is-Sinjura Bettina bdiet tmaħmaħ fuq ċensu Barbara. Għaliex minnu fih indunat illi dak il-kibx kien mexxa l-ħarira biex lila jbeda minn Pariġi ħalli hu jibqa' waħdu jawi u jisserda u jiddandan bis-saħħa ta' Marja Karolina Bonaparte u l-arus tagħha Joaquin Murat. Jakkibx li hu. Ħasibni twelidt il-bieraħ. Imma kemm ħasibni ta' subajja f'ħalqi. X'ħaseb? Illi m'għandunajx, illi m'għandbaħx, illi qed jaħdem minn taħt biex jaħles minni. Ja raġel ħażin. U kif saħlu jisieħeb ma' Marja Karolina u l-arus tagħha. Dik il-ħbiberija kollha kif nibtet bejniethom? Ma kontx nagħmlu daqshekk jilħaqlu għax kieku fil-ħabs ta' Sant'Elmo kont inħallih. Mur obsor. Ma l-ħtija hija kollha tiegħi. Kollha tiegħi jien ġibt lil nifsi f'din il-qagħda mwera. Imma kun naf Sur ċensu Barbara illi l-istorja mhix se tiqaf hawn, le, mhix se tiqaf hawn. Għadek ma tafx min jien, għadek ma tafx ma' min qed toħodha Sur ċensu Barbara. Anton Barbara hu ċensu u George kien f'wieħed mill-kurituri ta' fuq il-palazz tal-Gran Mastru jippassiġġa
min tarf għall-ieħor, donnu qiegħed jistenna lil xi ħadd. Kellu rasu mmejla lejn l-art u kien jidher imħasseb u bla sabar. Il-ħin kollu jmiss mazz-karti illi kellu taħt qabtu ix-xellugija. Dik ma kienitx l-ewwel darba illi Anton Barbara ħtieġlu jmur bil-karti l-palazz, għax hu kien wieħed mill-iskrivani fil-kanċellerija u l-viċi kanċellier kien spess jibatu biex juri xi ittra ta' importanza lil kanċellier meta dan ikun fil-palazz għal xi laqgħa tal-Kunsill tal-Ordni. Anton kien imdorri bil-ġmiel u l-lussu tal-palazz, kien jaf il-paġġi u l-uffiċjali tal-gwardja u ma kienx iħoss ruħu mgerrex fost l-uniformijiet u l-livri, it-tislim u ċeremonji tal-amara tas-sultan, imma dakinhar kien jidher misrum u nkwiet, donnu kellu xi ħsieb ikraħ iberren f'moħħu. U kien jaf x'kien fihom miktub dawk il-karti li kellu taħt qabtu, imma kellu biża' li l-kanċellier ma kienx se jitqanqala t-teddida li kienet infissra f'dawk il-karti. F'dawk il-karti kien hemm rapport dwar il-ħidma minn taħt lis-Sinjura Bettina, il-Kommendatur Bosredon, il-Kavallier Blaka u oħrajn kienu qegħdin iwettqu kontra l-ordni u t-tixwix li kienu qegħdin iqajmu kontra il-Grammastru. Li kien jagħmelu Anton Barbara fuq rapport bħal dak kien jibat minnu fih soldati jiġbiru l dawk ix-xawwiexa u jkaxkruhom f'qiegħ ta' ħabs. Għax Anton Barbara kellu ġibda kbira lejn il-gvern tal-ordni u qima bla qis lejn il-Grammastru. Jekk ħoħ George kien imxaqleb lejn l-Ingliżi, jekk ħoħ ċensu kien imtajjar lejn il-Franċiżi, Anton kien ammiratur kbir tal-ordni. Min meta kien żgħir Anton Barbara kien tallem jistma' l-kavallieri bħala nies onja, qalbinin u ġenerużi. Missieru li kien għadda omru impjegat mal-gvern tal-ordni kien iqis il-Grammastru bħala sit ħanin li jieħu ħsieb is-suddidi tiegħu u għalhekk dak ir-raġel twajjeb dejjem fittex li jnisselfu liedu dik il-qima li hu kien iħoss lejn il-kap tal-kavallieri. Imma l-ammirazzjoni tal-missier ixxenxlet biss f'qalb Anton għax ħutu l-oħrajn ma kinux iqisu lill-ordni skont il-fema ta' missierhom. Anton Barbara trabba għad-del tal-ordni u ħajtu tfaslet fis-servizz tal-gvern tagħha. Kien żagħżugħ għaqli, bieżel u tal-ħsieb, miġbur id-dar u mbigħat mit-titjir tal-ħajja. Ma kienx imżattat bħaż-żewġ ħutu l-oħra, imma ma kienx ġwejjed għal kollox għax kellu fema sħiħa hekk illi meta jindaħal għal ħaġa kien jinxteħet għaliha bil-ħrara ta' qalbu kollha u jibqa' jsus sakemm jasal fil-ħsieb tiegħu. U kien wieħed minn tax-xirka li kienu jiltaqgħu fl-ispiżerija tas-Sur Slawgat taħal-Qormi. Imma fil-waqt illi bosta minn dawk il-ħbieb kienu jitkellmu fuq il-Franċiżi jew fuq l-irvina tal-ordni, u kien ħaqqaq illi l-kavallieri kellhom jibqgħu f'Malta għax aħjar minnhom ma jiġi ħadd. U fl-argumenti tiegħu kien aktar jitbaqbaq u jitmasħan għax minħabba l-impjeg tiegħu fil-kanċellerija u kien jaf x'taħwit u xawġ kien għaddej bi ħsara tal-ordni. Dakinhar li kien fil-kuridur tal-palazz, Anton Barbara kellu fideħ dokumenti illi setgħu jħarbtu l-aqwa edewwa tal-ordni. Issa hu kien infantas għax kien qiegħed jistenna li bħal drabi oħra il-kanċillier kien se jagħti daqqa ta' għajn fuq lil dawk id-dokumenti u mbagħad iħalli kollox imur għal rieħu. Kif kien mitluf f'dawn il-ħsibijiet koroħ, Anton ħass lil xi ħadd jimxi ma' ġenbu u rafa' għajneh biex jara min kien. Mal-ħarsa inqata' infixħel, wiċċu saraħ marnar u minn fommu ħarġet waħedha l-kelma Altezza. Għax dak il-bniedem kien l-Altezza Eminentissima Ferdinand Hompex, Grammastru tal-Ordni
u prinċep sovran ta' Malta u Għawdex, li kien sejjer waħdu mill-appartament tiegħu tax-xitwa għan-naħa l-oħra tal-palazz fejn kien jammar fis-sajf. Ferdinand Hompex ma kellux il-ħila tal-Lavallet, ma kellux id-diplomazija tal-Lila Dam u lanqas il-Majestà ta' Pinto, iżda kien jgħaddihom il-koll fit-tjubija u tħulija tiegħu. Kien raġel oli, wiċċu maddam, imnieħru mislut u għajneħ gbar li fihom aktar kienet tiddi l-bontà mill-ħila ta' qalbu. Kien bniedem fabli, jilqa bħala ħabib lil kull min jersaq leħ bid-bissima, jafda f'kulħadd u ma jaħseb ħażin f'ħadd. Ħajtu kienet immexxija aktar minn qalbu milli minn denu, ma kienx bniedem illi jiġbed il-kotra waraħ, imma dawk il-ftit li kienu jaħslu jifmuh kienu jissalbu għalih. Kien maġun, twajjeb u siket. Ma kienx jaf jaqbad ir-riedni tat-treġġija f'idejh u anqas ma kien jinqeda bil-frosta. Fommu ma kienx maħluq għal-kelma ta' kmant u moħħu ma kienx jixal fi ħsibijiet ta' proġetti jew inizjattiva. Lax għatijaw illi jgħix fil-paċi ma' kulħadd u kien ifittex illi jaħles mill-lawċ billi ma jagħtix każ tiegħu. Hompex ġieli kien ra lil Anton fil-palazz imma qatt ma kien kelmu, din id-darba waqaf u b'dik id-bissima fabli tiegħu qallu: Mhux l-ewwel darba illi rajtek hawn. Inti impjegat magħna. Anton Barbara nfixel u kellu qima kbira s-sultan il kien iżommu bħala sit mallem u mexxej l-aktar oli u ħanin, qatt ma kien għaddielu minn moħħu li hu għad jersaq lejn dak il-personaġġ hekk distint, aħseb wara kemm kien jistenna li dak is-sultan jieqaf ikelmu bil-ħlewwa u bil-galbu. Iż-żagħżugħ beda jtemtem fil-waqt illi wieġeb: Jiena skrivan fil-kanċellerija. Ġib dawn il-karti li għadhom kemm waslu għax il-prinċipal tiegħi jaħseb li l-kanċellier irrid jarahom bla dewmien. Mela x'fihom li jaħtieġ din l-aġla kollha? Qal il-Grammastru bleħem miksur u trist tant illi Barbara rafajneħ u ħares lejn Hompex. Dan kellu wiċċ imqarras b'għafsa ta' melankonija, bħal ta' bniedem imwarrab minn sħabu, bħal ta' raġel imxenna għal ħbiberija ta' ħajru. Kien jidher li x-xewqa tiegħu kienet mhux li jkun jaf is-sigret ta' dawk id-dokumenti, iżda li joqgħod ftit tal-ħin jitkellem ma' dak iż-żagħżugħ bla ħażen u bla ħjiena. Anton feraħ bil-kliem tal-Grammastru, iżda fl-istess ħin ġarrab bħal ħasra għal dak is-sultan tant twajjeb u tant milgħub. U dak il-ħin ħalef illi jiġri xiġri u jibqa' dejjem fidil lejn il-kap tal-ordni. Altezza, naħseb il-kanċillier ikellmek dwar dawn id-dokumenti għax aktar xikun jaħtieġ jieħu passi ħorox kontra xi nies illi jridu jwaqqgħu l-ordni fil-ħajb. Il-Grammastru dar imdejjaq u ħosbien, donnu ma jafx jaqbad jagħmel u jaħseb, imbagħad qal bleħen ta' swiet il-qalb: L-aqwa dewwa tal-ordni huma xi wħud minn uliedna. Kemm nixtieq li Alla jitilfilhom għajdnihom. Għal dan il-kliem Anton Barbara rabba l-ħila biex jgħid dak illi kien iħoss. Altezza, it-tradituri tal-ordni għandhom qalbhom xirfa. Jekk aħna nibqgħu bidejna marbutin, nistennew sakemm Alla jagħtihom id-dawl, nibża li jilħaq jgħaddi żmien biżżejjed biex iwaqqgħuna fix-xejn. Il-Kunsill jieħu ħsiebhom il-Kunsill. Qal Hompex donnu jixtieq ifarfar minn fuq spalleħ. Altezza, bħala sultan, imissek tieħu ħsiebhom. Int, aħfirli li qiegħed naġġar dan kelmek hekk, imma
il-ġibda li nħoss lej l-ordni u l-qima li għandi għalik iġaluni ngħid dak il nħoss. Li ftit joruni x'qiegħed isir. Stqarr il-Grammastru u fawra ta' mistħija talat f'wiċċu għax minnu fih induna li bħala kmand kellu dmir illi jara sewwa dak li kien qiegħed jiġri. Għalhekk, Altezza, għalhekk jiena tarraftlek biex tara illi l-Kanċillier ikellmek dwar dawn id-dokumenti jekk taqrom taraf x'maneġġi qegħdin isiru biex jaqirdu l-ordni minn Malta u tkun taf ukoll min huma l-perġimes illi jridu jbiegħu din il-gżira lill-Franċiżi. Is-Sultan baqa' jiemet għal ftit tal-ħin donnu kien jixtar dik l-aħbar kera li kien sema. Imbagħad staqsa. Min bagħtek hawn b'dawk id-dokumenti? Il-Viċi Kanċillier malli waslulu dawn ir-rapporti dwar il-ħidma ta' xewwiexa u mixtrija batni minnu fih hawn ħalli il-Kanċillier jaqrom bla telf ta' żmien u jieħu l-passi li jaħtieġu. Taf min kitibhom dawk ir-rapporti? Ftit ħabeb tal-ordni, kavalleri u Maltin, sudditi fidili tiegħek li ma jaħmlux jaraw aktar li l-edewa ta' San Ġwan jawru minn taħt biex waqqaw l-ordni tiegħu. Qal Anton bis-saħna. Jekk kienu hekk, ħaqhom tbeżbiża dawn il-ħalin? Qal Ħompex dejjem ħanin u twajjeb. Ħaqhom il-forka dawk it-tradituri huma min huma, nisa u rġiel, kavallieri u imposturi ħaqhom il-mewt. Ħattef Barbara bleħen maħnuq bid-dadija, hekk il-żewġ paġġi li nsertaw għaddejjin għal xogħolhom il-kuridur żammew il-pass u bdew jitkellmu ras ma' ras. Il-Grammastru staġeb dik is-saħna ta' żagħżugħ mimli ħeġġa u ħrara, dik it-turija ta' qima u ġibda leħ farġitlu qalbu li nħompex. Għajneħ ħmaru mtlew bid-dmuħ fil-waqt illi xufteħ bdew jirtredu jtemtmu rat il-ħajr. Qabad id Anton Barbara bdejh it-tnejn u għafasilu biħrara kbira. Imma f'daqqa waħda l-Grammastru talaq id Anton Barbara u dar bil-erra lejn il-bib tat-taraġ. Nejn kienu ġejjin ħsejjes ta' nies jiġru jħamp u kemm jifilħu. Bondja, garçon. Se jkolli nħallik għaliex qegħdin jersqu xi nies hawnhekk. X'biċċa ġratinna dan il-pajjiż dejsata saħta minn Alla. X'waħda din xi ġuranna mitlu fejn aħna, min se jidħol għalina għajduli, min se jidħol għalina, Altezza mitlu fejn aħna, Altezza. X'inqala dan l-ajjat kollu? Kif xi drabi f'jum Majjeb ta' Settembru għal rieda tleħ berqa u tkarwat rada qawwija u minnu fih jinfetħu bwieb is-sema. Hekk fil-palazz qamet ħamba u waqgħet taħbila tal-ġen. Żewġ uffiċjali feġġu fil-bieb tat-taraġġ u daħlu jiġru fil-kuridur imħarrurin u mwerurin. Kellhom wiċċhom aħmar nar, xuftejhom bojot jirtodu għajnejhom imberqin, ġbinhom imxarrab bl-araq. Kienu lebsin uniformi qadima bil-buttuni maħmlulin u ċintorini imdendlin, sinjal li ma kellhomx żmien ibidlu jħajruhom qabel ħarġu mill-post tal-assa fejn kienu. Dawk iż-żewġ uffiċjali daħlu jgewdgu jxejru idejhom qishom imġienen u warahom kien hemm rassa ta' soldati, paġġi impjegati u nies oħra ta' ġewwa l-palazz, kollha mitlufin fixla liema bħala, min jgħajjat, min jistaqsi x'ġara, min jaqla minn żniedu u min iħaqqaq li kienet waqgħet is-saħta ta' Alla. Fratt ta' salib il-kurutur imtela bin-nies. Bali, komendaturi, kavallieri, udituri, uffiċjali u rjus għoljin. Kollha ħarġu biex jaraw x'kien inqala. Il-Kanċillier u xi żewġ kbarat oħra malli lemħu l-Grammastru resqu ħdeq donnhom ġewwa fihom kienu ħassew teżżiża iċċaqlaq is-sisien tal-ordni.
Malli dawk iż-żewġ uffiċjali mbelħin bil-qata raw il-Grammastru marru jiġru leħ u nxtaħtu qarkub tiegħhom qudiemu. Donnom sabina mill-aħbar illi kienu sejrin ituħ. Hompex tħawad u beda jħares madwaru. Donnu jitlobhom ifissrulu dak illi kien ġara. Ġara x'waħda di, dan l-aġir tagħkom, dan kif qed iġġibu ruħkom, x'inqala? Tkellmu! Altezza, fuq ir-reħ ta' Malta, ġaret l-armata Franċiża! Allum sar nieqaf hawn, sa ma nerġgħu niltaqgħu is-sliem. Għadkom kemm smajtu silt oħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuse Gallia, iddramatizzat mir Robert Scalpello.